F'dawn l-aħħar 3 xhur, ix-xogħol fuq il-proġett tat-terminal taċ-Ċirkewwa ingħata spinta kbira sabiex jitlesta. Dan wara snin twal ta' dewmien u posponiment ta' applikazzjonijiet u xogħol minn gvern preċedenti. Illum żaru dan it-terminal il-Ministru tal-Infrastruttura Joe Mizzi flimkien mal-Ministru Għal-Għawdex Anton Refalo. Joe Mizzi qal li huwa importanti li nħarsu l-qudiem hekk kif baqa' ftit xogħol xi jsir biex jitlesta dan il-proġett u li mistenni jkun lest fil-ġimgħat li ġejjin. Intqal li llum partijiet mit-terminal taċ-Ċirkewwa ingħataw f'idejn il-GoZo Channel. Dan ifisser li l-GoZo Channel issa hija responsabbli mill-operat u l-manutenzjoni tagħhom, filwaqt li Transport Malta se tkun responsabbli għaż-żoni l-oħrajn bħat-toroq interni, żona ta' trasport pubbliku, parkeġġi u mollijiet. Il-faċilitajiet ġodda fiċ-Ċirkewwa jinkludu madwar 170 spazju għal parkeġġ, 200 post għal karozzi fil-kju, żoni għall-istennija għal passiġġieri u aċċess minn fejn passiġġieri jistgħu jimbarkaw u jisbarkaw il-vapur separatament minn mal-karozzi. Il-Ministru Għal-Għawdex Anton Refalo semma li dan il-proġett ra l-bidu tiegħu fl-1997 minn Gvern Laburista li kien applika għall-proġett. Fis-snin ta' wara din l-applikazzjoni kienet bdiet u twaqfet kemm il-darba b'konsegwenza li dan il-proġett ħa snin sħaħ biex ikun lest. Anton Refalo qal li dan il-proġett huwa importanti għax jistimula żvilupp soċjali u ekonomiku Għal-Għawdex għax jirriżulta f'aċċessibilità aħjar u aktar effiċjenza. Ma' One News il-Ministru semma l-importanza u l-vantaġġi ta' dan it-terminal kemm Għal-Għawdex kif ukoll għal min iżur din il-gżira. Għandek kollox ordinat, għandek iktar sigurtà. Jattifa anki min jiġi minn barra turisti, għaw kollox ordnat, fis-sens illi għandek inti lażli istra bil-links bejn mhux taħlita bejn il-vetturi naħa waħda u l-kargo u naħa l-oħra il-passiġġieri. Anton Refalo qal ukoll li permezz ta' dan it-terminal in-numru ta' passiġġiera mistenni jiżdied b'2%. Fl-aħħar il-Ministru Joe Mizzi semma li proġetti oħra li Transport Malta ħadmet fuqhom f'dawn l-aħħar xarejn huma l-bypass tal-Mellieħa li hija lesta u miftuħa għall-użu tal-pubbliku. Għaddej ix-xogħol tal-underpass fi triq Diċembru 13, proġett li mistenni jkun lest sa frar tal-2014. Kif ukoll inħarġu tenders tal-proġett tal-bini tal-Coast Road biex dawn it-toroq ikunu aktar siguri u moderni. Preżenti għal din il-konferenza stampa kien hemm ukoll iċ-Chairman tal-GoZo Channel Joe Cordina u ċ-Chairman tat Transport Malta James Piscopo.